irid ikun mitla tagħha li xfija hemmhekk il-mulej Ġesu u rina tassew il-verità u kifu jħares lejn ċirkustanza tagħna. Nagħlaq nagħti eżempju żgħir. Aħna jista' jkun hemm affarijiet ħżiena fil-ħajja tagħna u ngħidu dak għax aħna dgħajfin. Alla jħares lihom u jidilna dawk għax midinbin ta'. Ħafna drabi aħna id-dnub ngħidu li judju fija. Hemm dik li judju fija, però hemm dak li jdnub. Meta aħna mingħajr il-fidi nibdew inħaltuhom dawn l-affarijiet, allura ma nibqgħux fil-verità. Il-verità hija kif Alla jħares lejn ir-realtà. U aħna nistgħu nidħlu bil-mod il-mod fil-ħarsa tiegħu, daqskemm aħna nagħmluha miegħu, daqskemm aħna nitħabbu miegħu mod partikolari fil-kelma li tittibdel il-mentalità tagħna. Jekk nagħmlu dan eżisti il-mulej naslim. Ħedinina nirringrazzjak ta' dan it-talim li għoġbok taqsam magħna. Għandek żewġ messaġġi fejn qegħdin isaqsuk meta jgħid fil-Bibja tgħid intella l-Ġesu għax tkun qed tniżlu u bil-kontra famili għax tawwadni Father please minn Joseph Stellini. Ma nafx li mu dan il-vers ħankun sinċir ta'. Skużani Joseph, ma nafx li huwa jekk forsi ssibu tibatulna messaġġ inkun nista' nwieġbek imma hekk f'moħħi mhux qed jiġini nkun sinċir miegħek. U messaġġ ieħor jgħidlek dwar il-klandestini 100% kif qed int il-mibeda li hawi kbira. Il-problema hi ħaġa oħra u x'ngħidu għal min jidneb ħaqqa jew ħaqqu jintqal spiss ħniena għal Kristu rrid mhux sagrifiċċju biss u naqraw il-Bibja rridu ħansiru nafu qalbu. X'taħseb Father? Proprio di tal-Bibja hija ħaġa li kifet tissa illi rridu naraw il-Bibja biex naraw Alla kif ħares lejn ir-realtajiet. U li minn ngħidu dak ħaqqu hekk u dak ħaqqu hekk il-ġudizzju dejjem huwa f'idejn Alla. Is-soċjetà ċertament għandha d-dmir li tipproteġi meta jkun hemm elementi ħżiena, però eżistijej anke f'minnu midneb, anke f'minnu ħati. Aħna ma nistgħux ikollna din il-mentalità għax ħaqqu għajna lajn sinna b'sinna. Il-mentalità tagħna tittoħroġ għalina l-insara l-inqas. Il-fidi x'dawl tatina fuq minn żbalja, il-possibilità li jista' jirranġa. Mela l-fidi titwassalna sabiex iva anke jkunna strutturi ċivili, strutturi legali fejn jagħtu opportunità lil persuna li mhux tkun kundannata imma spaċċju sabiex titbiddel. Jiġifieri jekk araw kif mill-fidi tagħna eżistijej, skont dak li aħna nemmnu, nistgħu anke b'mod ċivili fis-soċjetà naħdmu ħalli l-fidi tagħna din il-ħarsa biex ngħidlek ta' Alla fuq il-bniedem ma tibqax xi ħaġa f'moħħok, f'moħħi, f'qalbi, f'qalbek, imma bil-mod il-mod naħdmu għaliha ħalli ssir realtà konkreta u ssir ukoll realtà soċjali u mod kif il-fidi jeżisti għandha impatt dirett fuq il-ħajja soċjali tagħna wkoll. Father messaġġ ieħor ġej minn Ant Mario jgħidlek hekk li qed tgħid kollu verità Father jien din l-esperjenza dejt minnha jien kont bot minn Alla u nieqes mill-Knisja u ġew il-katekeżi qasmu l-inviti u meta mort l-ewwel darba biex nisma' l-kelma t'Alla jien biss mort minn triq sħiħa u bqajt immur issa naf li qed ngħix Father għax tlabt il-mulej u semani biex ngħix għalih u għal ħadd iżjed inħobbu ħafna nitqarben kuljum u nisma' qudies kuljum. Qiegħed u dejjem ferħan qed inkun u r-Rożarju ma nfallihx darba kuljum ngħidu u Viva Trinità Qaddisa il-Madonna u San Giuseppe. Esperienzi sabiħa Mario, nirringrazzjak minn qalbi tal-li joġbok taqsam magħna, aqsmu daw l-esperienzi tagħkom eżisti ħalli turu anke lil bniedem tal-lum li l-fidi tagħna l-Isranija verament jekk aħna nħalluha taħdem fina bil-qawwa tal-Ispirtu Santu twassalna għal bidliet radikali u konkreti. Il-punt tiegħi llum kien li biex titbiddel l-imġiba tagħna titbiddel il-mentalità tagħna, il-mod kif aħna nirraġunaw. Messaġġ ieħor jgħidlek jekk jogħġbok tista' tgħid fuq is-suġġett li tkellimt għaliex fl-aħħar ilħaqt niftaħ naħseb ir-radju u Alla jikkastiga, grazzi u l-paċi miegħek. Alla jikkastigax, ħana nabdumlek, is-suġġett li tkellimna fuq illum kien kif il-fidi tagħna titwassalna biex nibdlu l-mentalità tagħna. Tajjeb, sabiex imbagħad dik nbidla fil-mentalità ġifieri mod kif naħseb naraġuna twassalna
għal mod kif aħna naġixxu fil-ħajja tagħna. Dwar il-punt jekk għallek kastiga xew le, nixtieq nagħmel din riflessjoni qasira ħafna x'huwa suġġett li ma nistgħux li ftit nitlu fih. Irridu nifhmu l-ewwel ħaġa li d-dnub eżistijej. Alla ħanibdew minn hekk. Alla ma jistax jittollera, Alla ma jaċċettax dak li huwa ħażin. Tajjeb dak li huwa ħażin Alla nbirek huwa kontrih. U f'dak is-sens li nistgħu nitkellmu mill-kastik. Il-kastik ta' Alla ħanpoġġija b'dan il-mod. Huwa fejqan mid-dnub stess. Iġifieri, aħna l-mentalità hija inta mitħaġa ħażina u ħaqek punishment għaliha. Ma Alla mhix dik il-mentalità, meta l-kelma tal-Alla tirreferi b'xi mod tal-kastik, mhux f'dak is-sens kif nitkellmu aħna fil-bnedmin, imma il-mulej jippermetti ċirkustanza biex ifejqek mid-dnub, allura hija xi ħaġa biex ngħidilek hija bħal mediċina illi qed tfejqek fil-veru sens tal-kelma. Irridu nifhmu li d-dnub jikkastiga lilu nnifsu però. Jiġifieri jekk jien għamilt xi ħaġa ħażina, dik għandha konsegwenzi fuqi u fuq ħadd ieħor. Iġviri l-kastik ħafna drabi joħroġ mill-istess dnub tiegħi stess. Id-dnub huwa boomerang bib. Once li ħaġa għamilta u hija ħażina, isek boomerang garajta u xi darba ħaddur u terġa' tfaqqaħilek lura. Id-dnub jikkastiga lilu nnifsu. Alla l-imbierek fejn ċirkustanzi ta' dnub hemm il-ġudizzju tiegħu fuq id-dnub. U l-ġudizzju tal-Alla ġifieri Alla jgħid dik il-ħaġa ixtajba u ħażina. U fil-ħnina u l-imħabba tiegħu eżistijej jippermetti ċirkustanzi ħafna drabi sabiex ifejjaqna u jeħlisna minn dak id-dnub. Meta dik iċ-ċirkustanza aħna narawha ibsa, faċilment nistgħu ngħidu li huwa kastik, però nirġa' ngħid mhux kastik kif aħna nifhmuh hekk isu biex ipattija, xejn minn dan hija l-ħnina u l-imħabba tiegħu li tittoħroġna mid-dnub tagħna tfejjaqna minnu anka f'ċirkustanzi jibsa li l-mulej jippermetti għal ġid tagħna stess sabiex noħorġu mill-ħażin tagħna. Xi semmiħ jew semmija tagħna jitolbuk sabiex xi darba wkoll tkellimna fuq il-preżenza ta' Alla. Okej, nieħu nota tagħha. U inti kif tifhimha Fader, wieħed imur qudiesa u jitlob imbagħad fid-dar jikdeb u jivvendika għaliex? Propju dak li konna qegħdin ngħidu. Dak li qegħdin ngħidu illi jekk il-fidi tagħna se nolquha fuq il-livell ta' devozzjoni tat-talb u jiena x'nagħmel li ċertament hu livell importanti, imma mhux qed wassal għall-bidla tal-mentalità tiegħi. Allura jien għaddi m'għamilx konverżjoni sieħa. Anke minn barra nidher li qed nagħmel it-tajjeb, il-moħħ tiegħi, ir-raġunamenti tiegħi għadhom ma tbidlux, għadna ma tbiddilx f'persuna li ngħid il-verità, għadna ma tbiddilx f'persuna li għandi kontroll fuq in-nifsi. Issa ċertament din hija proċess, di mhix xi ħaġa ma ssirx mill-lum għal-għada, li aħna niżdajfin fiha. Jiġifieri d-djufija tagħna se toħroġ mhux ħan nagħmluha mill-lum għal-għada, irridu nibqgħu nitħabtu u nissiltu ma' nfusna ħalli nitbidlu. Il-konverżjoni, il-bidla mhijiex faċli u aħna ħafna drabi nirreżistuha. Nixtiequ nitbidlu u ma rridux nitbidlu xi drabi. U din persuni jekk kien ngħidilkom ejjew ma nikkundanawhomx, ejjew ma nippuntaw subajna lihom. Vera tbati tkun magħhom, però rrealizza kemm dawn in-nies qed ibatu huma wkoll illi forsi jixtiequ jitbidlu u ma jistgħux. Tista' tgħidli u forsi ma jridux. Jekk ma jridux mhux ta' min jitħassarhom u jitlob aktar għalihom. Fader, il-ħin verament huwa kontra tagħna. L-aħħar messaġġ li se naqralek il għaliex wasalt biex nagħlaq il-programm. Jien il-problema l-għandi qatt ma waħħal fil-Madonna, imma fidi m'għandix ma nafx għaliex. U ħanaqralek messaġġ ieħor xiġifieri Alla jikkastiga. Jien mara nies tajba jbatu u l-ħżina jgawdu. Din ngħiduha ħafna u vera, Fader. Ma nistgħux Fader, kont se ngħidlek suġġeriment. Nieħdu nota ta' dawn il-messaġġi għaliex verament ma nistgħux nġebdu iktar il-ħin. Min jaf kieku bħallum ġimgħa niftux il-linja tat-telefon waqt li tkun hawnhekk inti u nitolbu s-semmija tagħna jibgħatu l-mistoqsijiet li jkunu jixtiequ iwaslulek, ma nafx inti tkunx tista' jew le. Mhix problema. Ta' ġifiri jistu jħejju mistoqsijiet li nkun nistu nġbuhom oner. Għax l-lum nara laċ li għandhom semmija li saqsuk xi domandi wkoll u jiena ċerta li jieħdu pjaċir anka li kelmuk permezz tat-telefon. Bil-qalb kollha. Mela nagħmlu din l-istedina jekk Alla jrid tal-bħallum ġimgħa u f'xin ikun magħna Fader Hayden nitlobkom tibatu il-mistoqsijiet li tixtiequ saqsuh kif ukoll inwedkom li niftħu l-linja tat-telefon speċjalment għalikom. Jiena minn qalbi nirringrazzjak Fader Hayden it-talim li għoġbok taqsam magħna.